għakom din l-aħħar ġurnata li se nagħmlu flimkien. Marbuta ma' din il-mixja li qed nippruvaw nifhmu x'kien qed jippreżenta Pawlu meta ppreżenta l-kitbiet tiegħu u kif tkellem Pawlu marbut ma' dak li ppreżentalna. Qed nitkellmu dwar din il-mixja, ħana l-mixja tagħna hija mill-mewt għal qawmin. Hija mixja li suppost kollha kemm aħna għamilna, suppost bdejna minn hemm. Mhux għandi 61 sena u qiegħed nagħti kasa bis-serjetà forsi l-ewwel darba, imma bil-maqlub. Bil-maqlub. Suppost bdejna minn hemm, u mbagħad bqajna mixjin minn hemm, u allura suppost kbirna wara li dan saret the second nature tagħna. Issa qed nirrealizzaw u qed nindunaw bħali u qed ninduna bħalkom illi mhux hekk qed jiġri imma bil-maqlub li qed jiġri huwa illi dan għadna qasbis bdejna ngħaddili jew miegħu bis-serjetà b'mod personali f'ħajti. U allura tiġi diffiċli ħafna ngħixuha b'dan mod. L-ewwel ġurnata tkellimna dwar il-differenza ta' bejn ġisem u ġisem li hemm f'San Pawl li għax ma tajniex każ il-Grieg u tajna każ il-Latin u l-Latin kien kollu tradott bil-kelma corpus li huwa ġisem, allura għamilna sekli nirrabjaw ma' dan ġisimna u kważi nobodu lil dan il-ġisem għax huwa l-għadu tal-ħajja spiritwali. Naf li ġiġa li hemm qiegħda anke xi naqra din l-idea, imma hija żbaljata u mhux ġejja minn San Pawl minkejja li kienet interpretazzjoni ta' San Pawl. Ġi minkejja li qabdu l-kwotazzjoni ta' San Pawl interpretaw. Il-bieraħ poġġejna din ir-realtà oħra ta' din il-mixja tagħna bejn l-ispirtu li fejn joħodna u l-bidla fejn tissir u l-mewta fejn tissir ukoll. Illum se nidħlu nagħmlu konklużjoni ma' minn ma kienx hawn biex qed nara xi nies illi ġew illum l-ewwel darba. Xi konklużjoni illi tiġi l-qofol ta' dak illi Pawlu jrid jippreżenta b'mod qawwi ħafna u ċar ħafna. Se nibda b'talba hija kbira ma rridx nagħmilha f'żewġ paġni jekk ma tqarawhiex toqgħod tagħtu każ, imma it-talba hija meħuta mill-littra lir-Rumani. Għattilkom il-bieraħ. Rasu jibseb ħali. Twila. Se tkun importanti, ma forsi aktar tard. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Romani, kapitlu 8. Jien għadni perswas li d-dibattijiet ta' issa ma għandhom xejn x'jaqsmu mal-glorja illi għad trid tidher fina. Il-ħlejjaq kollha qegħdin jistennew ħerqana ir-revelazzjoni ta' Wlied Alla. Għax il-ħolqien, mhux il-bniedem, il-ħolqien jinsab taħt il-fruwa, mhux minn rajħ, imma minħabba Alla li xeħtu taħta. Bittama li l-ħlejja huma wkoll għad ikunu meħlusa mill-jasar tat-taħsir u jiksbu il-ħelsien tal-glorja ta' Wlied Alla. Aħna nafu li l-ħolqien kollu għadu sissa jitniet bl-uġieħ tal-ħlas. U mhux biss, imma wkoll aħna li għandna l-ewwel frott tal-ispirtu. Aħna wkoll nitniedu fina nfusna waqt illi nistennew l-adozzjoni ta' wlied, il-fidwa ta' ġisimna. Aħna salvi bit-tama. Meta wieħed jara l-ħwejjeġ li jkun it-tama, ma tkunx aktar tama,
Għax kif jista' wieħed jittama' ħwejjeġ illi ġaj jkun ra. Imma dak li qegħdin nittamaw jekk maħniex narawh qed nistennewh bis-sabar. Hekk ukoll l-Ispirtu min-naħa tiegħu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għax aħna nqas biss nafu nitolbu kif imiss. Imma l-Ispirtu stess jidħol għalina bit-talb tiegħu, bit-tnejjid illi ma jistax jitfisser bil-kliem. U Alla li l-ħarsa tiegħu tinfet lill-qlub jaf x'inhi x-xewqa tal-Ispirtu. Bit-talb tiegħu jidħol għal qaddissin skont ma msejħa skont il-providenza huma msejħa skont il-providenza tiegħu. F'kollox jaħdem jitfid għal ġid tagħhom. B'xi mod tqila biex hekk tqila. B'xi mod din hija summary ftit ta' dak li għadna sissa u se ngħid illejla illi jaqgħad u jiġbor kollu. Dan Pawlu jaf jirrispondi mistoqsijiet kbar, daw mistoqsijiet kbar illi jiddirja magħhom u jekk ma jirnexxilux jew aħna ma nirnexxilniex insaqsu wkoll mistoqsijiet kbar wassalna biex insaqsu mistoqsijiet kbar. Jiġifieri jekk intom ħirġi minn hawn u ser tgħidlu tfixkilt ta' għax xi tfisser u għax kif u għaliex meta dawk ser jkunu mistoqsijiet kbar u tajjeb li tistaqsihom, tajjeb ħafna li tistaqsihom illum. Għal din raġuni t-taħdida tal-lejla qed insejħilha mhix oriġinali għall-aħħar ta' taħsbux li hija oriġinali, imma qed insejħilha il-parabola tal-bidla. Għaliex kollox għal Pawlu kollox huwa misteru ta' bidla, trasformazzjoni. Dini il-parabola ta' l-inżul u tluħ, sine wave. Il-parabola tal-inżul u tluħ, tal-mewt u l-qawmien. Dan hu, skont Pawlu, dan hu il-misteru ta' Kristu. Il-qofol. Imma qatt ma għamulna ċar, qatt ma poġġulna hekk ċar għall-inqas kif fimtu jien f'daw it-tletiem. F'dan il-misteru kollox, għana ġenajt, kollox u użat, kollox jista' jiġi mġeddet, kollox jista' jiġi salvat, kollox. Din hija tama kbira li l-qari li għadna kemm tlabna bih qiegħed jippreżentalna. M'hemmx tmiem dak li ħanpoġġi differenti għattilkom il-bieraħ b'mod bi kliem ieħor, ħanajdu hekk issa. Dak li aħna insalbu biex neħelsu minnu, hekk ġara, dak li aħna nsalbu biex neħilsu minnu, Alla jużah biex il-waslu għal xi ħaġa oħra, għal xi ħaġa ikbar, għal xi ħaġa aqwa. Nirrepetiha? Dak li aħna nsalbu biex neħilsu minnu, hekk għamilnilu, għal-qas hekk għamlu dak iż-żmien, dak li aħna nsalbu biex neħilsu minnu, Alla jużah biex iwassal xi ħaġa aħjar, xi ħaġa ikbar, xi ħaġa aqwa. Dak li aħna nippruvaw neqirdu, Alla jerġa' jagħtih il-ħajja. Jerġa' jagħmlu ġdid. Jerġa' jġeddu. Sentenzi qawwija ta' binti ftit fuqhom vera. F'din il-parabola l-istorja tal-bniedem hi mimlija tama. Issa ħataraw. Kollha ottimizmu. U binti ħatajli għajdix ottimizmu hemm fil-gwerra tal-Ukranja. Raġuna sew, ġek. X'ottimizmu hemm f'gwerra tal-Ukranja? Ma nafx rispondik, naf li hekk se jiġri, għax dejjem hekk ġara, dejjem hekk qed isir u dejjem hekk se jibqa' jsir. Pawlu tgħallem dan għax ra dan iseħħ fi Kristu.
U ifmuha bħala regola meta taqra l-ittri ta' San Pawl. Għal San Pawl dak kollu li seħ fi Kristu ser iseħħ lilna wkoll. Dak kollu li ġara lil Ġesu ser iseħħ b'xi mod lilna wkoll. Xogħol Pawlu hu illi jaddilna dan il-modell, dan il-pattern ta' Ġesu. Dan hu il-modell illi jaqgħad kollox, il-modell illi joħloq kollox ġdid. Dan il-mod Alla isalva d-dinja. Ħanarġa' ngħid. B'dan il-mod kif ħanifhmu llejla, Alla isalva d-dinja. Alla isalva kollox. Għax fil-talba li għamilna tal-qari li għamilna, ma jitkellimx fuq il-bniedem, jitkellem fuq il-ħolqien. U għadna l-bod biex nibdew, nispjegaw, niddiskrivu, nifmu u nidħlu fija din ukoll. Kull ħaġa fl-univers qed tmut u tirxoxta. Ħarsej kollox, is-siġar, il-frott, l-annimali, aħna minn ġew qabilna u aħna li ġejjin warajna u li jidkom li ħadħallu wara li titilqu intom. Kollox, kull ħaġa tmut u tirxoxta, taqa' u tqum. Kliem tqil, kliem partikolari. Dan huwa l-misteru tal-Eid. Dan huwa l-misteru tal-mewt u l-qawmien. Dan huwa l-misteru tal-mamudija. Illi suppost bdejna bih, raġunajt. Suppost bdejna minnu. ħafna sara, ma jafux dan. Ħanidilkom ħafna sara x'jafu. Bil-maqlub ta' dak li għadna ta' 3 ijiem. Bil-maqlub, ħafna sara jafu li number 1, li il-modell li fehmu, ma kienx il-modell tal-mewt u l-qawmien. Anzi, kif jiġi naqra mewt, f'ħajjitna nisħtu l-Alla. U mmorru niġu għand Alla u għand il-Madonna u nixalu x-xema u mmorru waraja biex neħħilna l-mewta li għaddejja minna. Ek ħat iġri, m'hemmx għalfejn titolbu l-Alla, m'hemmx għalfejn titlob il-Madonna. Wara l-mewta se jkun hemm il-qawmien, dejjem se jiġri. Imma aħna nibżgħu naħarbu għaliex għax m'għandniex dan il-pattern f'moħħna. Il-pattern li għandna f'moħħna huwa differenti. Per eżempju, il-pattern li għandna f'moħħna u l-modell li għandna f'moħħna hu illi semmejt xi ftit il-bira li inti tagħmel dak li hu tajjeb dejjem ħalli tmur il-ġenna. Ma dan mhuwiex il-modell ta' San Pawl. Mhuwiex il-modell ta' San Pawl. Jew il-modell ta' San Pawl f'Ġesu mhuwiex hekk. Għax Ġesu mhux hekk ġralu. L-aħbar it-tajba hija ħafna akbar minn hekk. Jew it-tieni waħda, ħafna minna jaħsbu li ser jimxu l-qoddim u billi jsiru jafu dak li huwa it-talim vera, kemm insistejna inwasslu t-talim u t-talim vera, eċċetera, ħalli jkollhom it-talim korrett, it-twemmin korrett, id-dottrina u d-dommi li aħna għandna. Temmen li għal jeżisti? So what? Differenza tagħna. Nassigurakom li x-xitan ċert li Alla jeżisti. U m'għamel xejn. Le. Jekk dan Alla ma tafdaħx, inut li jeżisti. Allura, temmen li Alla jeżisti, taf tiddiskrivih l-Alla għaddejt mill-low level tar-reliġin, jien ġibt 5. Ma tantx morta jabwis. Alla ma jinteressaħ dan ta' jekk inti temminx li hu jeżisti. Sant Agustin jgħid dak li għaddi kemat, ix-xitan jaf f'dan, so what? So what? Allora mhux dak li hemm differenza. Jew nkella ħafna minna nemnu li dak li jitkellem dwaru Ġesu huwa li konna ħajja perfetta, viżjoni perfetta biex meta jiġi lura jsib kollox tajjeb. Jien nemmen li meta tkun l-aħħar ġurnata xorta tkun jum ta' mewt u ħajja.
bil-progress kollu li qegħdin nagħmlu progress ta'. Ma bil-progress kollu li qegħdin nagħmlu mhux ser naslu għal ħajja perfetta, m'aħniex ser naslu għal ħajja perfetta. Il-ħajja tagħna tiegħi ta' patri u sorijiet. Kien hemm grupp ta' sorijiet li kellhom jiġu għall-eżerċizzi u dal-eżerċizzi u mardu bil-Covid. Kellu ma ġewx. Aħna għal ħajja qed isejħulha ħajja ta' reliġjuża, ħajja perfetta. Ibda minni. Kabatna l-bot. Le, kollox ser jibqa' f'dan il-mudell ta' mewt u qawmien biex naslu għaliha. Il-Vanġelu mhuwiex dwar kollox ser ikun perfett, mhuwiex dwar dak il-Vanġelu. Il-Vanġelu huwa dwar anke dak li hu qaddis ser jaqa' u jmut għax Ġesu hekk ġralu. Jew kellha twemmen ieħor li għandna f'moħħna li ħajkun differenti ħafna minn dak li ħanajdu San Pawl huwa li jiena nemmen li dwar il-ġustizzja u l-kundanna u l-ħtija għaliex għax hemm il-ħażen. U li ġabet it-tbatija u l-mewt. Ħafna minna infittxu kontinwament f'min inwaħlu. Ew naraw minnu ħażin bħalissa u nikkundannawh. Naraw minnu ħażin u nqaċtuh. Neħelsu minnhom. Nammettu nammettu li għan namlu għadi, b'xi mod ieħor namlu għadi. Namluha kull wieħed waħda minna. Ma nemnux fil-misteru tal-għid, ma nemnu fil-ġlieda kontra minnu ħażin, kontra minn ħaqqu, kontra minn għandu jiġi ikkundannat. Ismani, int parti minn dak li hu ħażin. San Pawl hekk jara. Int parti minn dak li hu ħażin. Int parti minn dak li ħaqqu, minn dak li suppost jiġi kastigat. Imma dan irridu nħadnuh, dan huwa misteru. Irridu nħadnuh. Mhux se nsalvuh billi nqogħdu noħolqu qedewwa ħalli nkunu nistgħu nikkastigawhom. Ejjew ma nagħmlux dan. Il-parabola ta' San Pawl il-parabola ta' San Pawl li ħalli nispjega. Dak li ir-realtà qed tieħdok fiha hi l-umiltà. U jekk tasal biex timxi f'dan il-passaġġ ta' tumilja ruħek, xejjen lilek innifsek, eċetera, tgħaddi għall-glorja. Dak li kont qed nipprova nispjegalkom meta għattilkom illi id-dnub, il-bira ħattilkom, id-dnub mhux tiegħi biss, imma tagħna l-kol. Jisniet politikanti. Id-dnub mhux tiegħi biss, imma tagħna l-kol. Dak li vera tagħna l-kol. Il-kol maqbudin f'din ir-realtà li semmejnija ċara l-bira. Dan hu l-innu ta' San Pawl il-Filippille, għat li kellu natura ta' Alla ċekken, eccetera, u għobda sal-mewt, semmejnija ġiġa. Nizel, dan huwa l-pattern, il-pattern li għamel Ġesu. Nizel, iċċekken, sar il-sir u miet. U wara dan, hemm il-qawmien. Hekk biss ser nitalmu l-misteru. Dan huwa l-passaġġ li għandna mill-mewt għall-qawmien. Qed ngħid dan għaliex dak li qal San Pawl u San Pawl qalu għaliex Ġesu hekk għamel. Qed ngħid dan jien għax da San Pawl jgħidu u San Pawl jgħidu għax raħ f'Ġesu. U skont San Pawl m'hemmx mod ieħor. Mhux se tasal għax titgħallem ħafna jew tobdil mandamenti dejjem, mhux biex diki. Trid tmur fil-misteru tal-għid. Trid tgħix din il-parabola ta' Pawlu. Trid tmut u tkun moħbi ma' Kristu f'Alla. U meta jidher Kristu, mbagħad tkun fil-glorja miegħu. Din hija l-mixja tagħna, din hija l-mixja li qed nitkellmu dwar it-trasformazzjoni. X'inhi it-trasformazzjoni? Għal Pawlu Kristu għal milja ta' kollox. Il-viżjoni. Għal Pawlu Kristu
U għal-vizjoni ta' xiex, ta' tbatija u l-umanità fil-milja tagħha. Għal Pawlu Ġesu ġie biex jingħaqad ma' din l-umanità li għaddejja mill-istorja tagħha. Ta' tbatija wkoll hija parti mill-istorja. Fil-qiegħ tagħha, anzi din l-umanità fil-bidu tagħha, fil-qiegħ tagħha u fil-qawmien tagħha li tiġi l-umanità rebbieħa. Dawk it-tliet affarijiet. Ġesu huwa l-ikona ta' dan, partikolarment ta' fuq. Ġesu huwa l-ikona ta' dan. Dan huwa l-bidu, aħna l-bidu ġa ninsabu falla bħala wlied. Insistejt ħafna l-bieraħ fuqha. Il-qiegħ l-umanità dgħajfa. Tidher hemmhekk l-umanità dgħajfa fuq is-salib. Il-post tal-mewt. L-umiltà bla qawwa, bla powerless. L-Ingliż qawwija, powerless. You look at him u tajt he is powerless at that moment. Fil-qiegħ void. Imma mbagħad fir-rebħa wkoll. Lan li huwa lan tal-ħajja, l-bidla, trasformazzjoni, is-sebħ. Ġesu ma identifikax li l-nifsu la ma nis fil-poter, la ma nis b'saħħithom, la ma nis perfetti, la ma nis aħjar mill-oħrajn. Eta, Ġesu ma jidentifikax ma dawn, Ġesu jidentifika li l-nifsu ma tbatija. U jekk aħna mhux ħanamlu dan ukoll, aħna mhux se ngħaddu mill-mewt tal-qawmien, aħna sar nibqgħu nagħmlu dak li għamilna dejjem. Se nibqgħu nsalbu kollox u kulħadd. Jekk xejn mu tajjeb, jekk ħadd mu tajjeb, allura ser nibqgħu nkunu qattiela illi nsalbu kollox lil nafusna ukoll u lill-oħrajn. Meta tħaddad dal-misteru tinħeles, hemm libertà sħiħa. U għalhekk dan Ġesu ma jidentifikax ruħu ma' affarijiet, jidentifika ruħu ma' l-umanità fl-aktar livell baxx. Jidentifika ruħu ma' l-umanità illi hija żvujtata, umanità umiljata. Jekk tifhem dan, intix ħadd ħares lejn dak is-salib bl-istess mod. Hekk dak li jfisser hemmhekk. Is-salib ma jfissirx ċar demmu għax Alla huwa bilaċċa d-demm għax il-ħariq il-ħrif kollha eluf taħrif li kienu jinqatlu matul is-sena ma kienx biżżejjed. U mbagħad id-demm tiegħu allura qatalu laċċ lil Alla, mbagħad ħafrilna. Uj, jifqu ħasbu fuq dak il-livell. Meta tħares lehem qed tara Alla illi jinżel fl-umanità propju sal-qiegħ tagħha ta' din l-umanità. Imiss l-umanità fl-iktar livell ta' umiljazzjoni u l-iktar livell baxx. Jew għal Pawlu Ġesu jikxef minnu Alla. Mhux Alla iktar li jwagħdu il-bot, Alla li tibża minnu, jew Alla ta' tbattija, imma Alla viċin. Alla tista' tirrelata b'mod intimu miegħu illi tista' tafdah. Taf kemm itqadd bil-qiegħda ma' nies u tkellimt ma' nies u waħda mill-affarijiet li niskopri ma' dawn in-nies illi huma nies serji u qed jieħdu bis-serja ta' ħajjithom ma jafdawx lil Alla. M'għandhomx relazzjoni illi lil Alla tafdah. Għal Pawlu dak li ġara f'Ġesu, Alla niżel f'nofsna u niżel f'dan il-level tagħna u issa nafu li għandna nafu minnu Alla, issa nafu minnu Alla, nafu Alla u Alla li viċin, Alla li jitħallat magħna. Iktar nafu issa kważi dwar Alla minħabba Ġesu Kristu milli nafu l-misteru ta' nafusna, għax aħna misteru, ma huwa diffiċli ħafna nifhmu lil nafusna. Issa rajna l-wiċċ ta' Alla, għax hekk isejjaħlu ħabbaw, rajna fl-aħħar rajna l-wiċċ ta' Alla. Issa rajna l-wiċċ ta' Alla u m'għandniex għalfejn nibżgħu minnu iktar.
M'għandniex għalfejn nibżgħu minnu. Il-DNA tal-uman ukoll jinkixef f'Ġesu, fl-umanità ta' Ġesu. Jekk jiena maqda li l-nifsi u nara l-iżbalji tiegħi, eċetera, issa li nara l-Ġesu niżel fuq il-livell tiegħi, nista' nara s-sabiħ fija, nista' nħossni tajjeb. Minkejja li hemm il-fallimenti u minkejja li hemm in-nuqqasijiet. Għaliex? Għax din hija parti mill-programm, hija parti mill-mudell, parti mill-sistema, parti mill-pattern li jien irrid immur li huwa dwar il-mewt u l-qawmien. Ġesu qed naraw xi jfisser tkun Alla u xi jfisser tkun bniedem. U qatt flimkien dak li aħna qatt ma stajna naqbdu qabel. L-umanità u d-divinità. U mhux kulħadd kapaċi jagħmilha llum 2000 sena wara Ġesu. Mhux kulħadd kapaċi jgħaqqad l-umanità u d-divinità. Il-bniedem u Alla. Xorta nsibuha diffiċli, le? Li nara l-umanità u d-divinità fija. Tagħmel anti? Jirnexxielek taqqad l-umanità u d-divinità hekk fik. Isa waħda tneħħi lill-oħra, waħda tinnega lill-oħra. Jew jiena tajjeb, jew jiena ħażin. Jew jiena qaddis, jew jiena xitan. Ma nafux naqdu r-realtà sħiħa. Ġesu ġi fostna bit-tnejn u rina li anka aħna għandna dawn it-tnejn fina. Li kieku nemmnuha din, li kieku din il-ħaġa nemmnuha. Imma il-misteru ta' dan hu li dan kollu inftiehem li qed ngħid minħabba s-salib. Minħabba il-falliment, minħabba din l-umiltà ta' Ġesu. Ser jirnexxilna narfu ż-żewġ realtajiet fina billi nifhmu id-djufija fina iktar milli nifhmu s-suċċessi tagħna. Aħna moħħna biex nuru s-suċċessi. Aħna moħħna biex nuru id-degrees ta' wara simna. Aħna moħħna biex nuru s-sabiħ biss. Imma jekk jien nibda naċċetta, nammetti, inħaddan il-falliment, il-waqat, l-umiltà tiegħi jew id-djufija tiegħi, imbagħad se jirnexxielna nagħmlu dan, se jirnexxielna naslu. Għalhekk hemm sentenza f'San Ġwan li ħanaqrawha nhar il-ġimgħa fid-dali għadu kif fuq is-salib Ġesu għadu iħarsu lejh. Iqaf, tagħmel xejn u oqgħod ħares lejh. Hemm sar tiltaqa' miegħek. Hemm sar tiltaqa' fejn int, propju fejn int. Iċċassa lej din l-ikona. Ħanispjegaha mod ieħor, mela. Qatt ma tkun faċli biex hekk, biex qed niddiskutu affarijiet faċli. Fil-Vangel nsibu xi 79 darba, nsibu l-kelma deskritta għal Ġesu anke hu jużaħ fuq nnifsu bin il-bniedem. U San Pawl ma juża qatti, vera? Qatt ma nsibuha il-kelma dit-titlu bin il-bniedem. Kif titraduċiha? L-iktar mod sabiħ li titraduċi dik il-frażi bin il-bniedem ira biex tgħid Ġesu huwa uman. Ġesu huwa uman. San Pawl mhux ħajużaha. Għax għal San Pawl hija ċara. Ġesu huwa dejjem uman sħiħ għal San Pawl ċara. Anzi huwa l-uman per eċċellenza għal San Pawl. Huwa l-uman per eċċellenza. Dak hu l-ewwel li qal qam mill-imwiet, li kollox jinsab fih, li hu il-prototip, the first model. Meta għamilna dal-fundatur,
l-skultur ġib model żgħir, eżatt, taraħ eżatt għawdu għandna. Model żgħir ta' kif ġejja l-istatwa. U fuq dak il-modell bena l-istatwa. Alla fuq il-modell ta' Ġesu, dan Pawlu jħares lejhekk. Fuq il-modell ta' Ġesu ħalaq kollox. Mhux lilu lilek biss qed nitkellem, kollox. Fuq dan il-modell ħalaq kollox. Imma b'mod partikolari u b'mod speċjali Kristu huwa il-modell tal-ispeċi umana. Għal San Pawl, Kristu huwa kollox fuq dak il-livell. Milja kollha tal-istorja tinsab fih u ħirġa minnu. Tafu għadin, forsi s-sajtu għakem il-darba, l-innu tal-Kolossin. L-innu tal-Kolossin jgħidek, għalek tifmux naqra iktar, jina u naqra. U iġbija ta' Alla, tilkom, u għal-wiċ ta' Alla u tal-bnidem. U iġbija jgħol-wiċ ta' Alla u tal-ħolqin. Kolli najt iktarek. U iġbija ta' Alla li ma jidirx. Il-kbir fost il-ħlejja kollha. Għax fih kien maħluq kollox fis-sema u fl-art. Tronijiet u ħakmiet, prinċipati u setat. Kollox bih kien maħluq, kollox għalih kien maħluq. Kollox bih u għalih kien maħluq. U qabel kollox u kollox fih qiegħed iżomm. U r-ras tal-ġisem. Ġisem somas, Soma, mhux sarks. Soma, issa tifhmuni. Huwa l-ġisem tar-ras, huwa r-ras tal-ġisem li hu l-Knisja. U l-bidu għam il-kbir li għam mill-imwiet sabiex ikunu hu l-ewwel f'kollox. Kun l-ewwel aħna t-tieni u t-tielet u r-raba'. U ma hemmhekk ngħaddu l-istess storja. Jekk kien hemm u qabel, aħna se nkunu hemm wara. Dak li qed jipprova jifhem San Pawl hawnhekk. Bih Alla oġbu jerġa' jħabbeb kollox miegħu bid-demm tiegħu mxerred fuq is-salib ġieb isliem permezz tiegħu fis-sema u fl-art. Wow! Dan spjega ħafna ħjar mill ispjegajt xi insista. Dal-kliem spjega ħafna ħjar minn dak li spjegajt jien insista. Dan hu illi jemmen San Pawl. U nittama li kull nisrani jibda jemmen f'dan. Din hija l-viżjoni jekk. Ġesu hu l-identifikazzjoni mal-umanità fit-traġedja tagħha. Fit-traġedja ma wkoll fid-destin tagħha. Fit-traġedja imma wkoll fid-destin tagħha. Ma nafx ma naħseb li trid tisma' dan iktar minn darba biex tibda tifhem x'qed nipprova ngħid. Kun tajjeb li tarġgħu tisimgħu dak li qed ngħid darba oħra meta qed poġġuh fuq online x'imkien tajjeb. Ġesu miet darba għal dejjem. Ma jerġax imut, okay? Ġesu miet darba għal dejjem. Ġesu, anzi dak qed niċċelebraw dil-ġimgħa irxoxta. U aħna sa mmutu u sa nqumu miegħu. Aħna mitlubin nagħmlu l-istess mixja tiegħu. Aħna mitlubin ngħaddu mill-istess mudell tiegħu. U ngħaddu mill-istess mudell, kultant għaliex jiġulna ħafna affarijiet li jfarkuna u narġgħu noħorġu minnhom, u jerġgħu jfarkuna u narġgħu noħorġu minnhom u nkunu rebbieħa. Imma rridu ngħaddu mill-istess mudell billi nagħmlu għażla illi aħna immewtu dan il-sarks l-ewwel ġurnata, dan l-ego, din l-image falsa illi inti taħseb li inti taf minn int. Dak irid imut ma' Kristu. Dak u dak li jmut fil-mamudija. Dan u dak li jekk ma tmewtux fil-mamudija, ser tmewtu fl-aħħar fil-mewta tiegħek vera.
Dak li ma tkunx jirnexxilek tagħmel inti, Alla jgħidlek ħanejnek jien is-saħita, għandek 85 sena. Mela ħaneħilsek minn dak li falz. Ħaneħilsek minn dak. Mhux il-ġisem, please, it's not this body, it is your false image of yourself. Dak li ħaniċċelebraw din il-ġimgħa fil-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Allora ifqu waħdu l-ħin, tkunu perfetti, ifqu waħdu ħallu il-ħin, tippruvaw tkunu anġli, qaddisa, f'dan is-sens li ħafna drabi konna tal-Knisja, ifqu waħdu l-ħin hemmhekk. Għal xiex, ngħidlek jien qatt ma ħatasal. Dan hu l-mudell u l-pattern kif tasal, kun int. U ħalli l-int jiżviluppa f'xi ħaġa sabiħa fi Kristu. Żviluppa. Hekk isir ħolqien ġdid, hekk isejħulu. Ħolqien Pawlu hekk isejħlu, ħolqien ġdid. Dal-mudell hija tagħna, hija hemm. Dan hu l-mudell li qed hemm. Dan huwa l-pattern li sar iseħħ żgur, sar iseħħ żgur. Sa tasal għalih daqskemm tasal biex anka tħobbu. Titħobb lil Ġesu, titħobb din ir-realtà, titħobb dan il-passaġġ ta' Ġesu u jekk jirnexxielek tħobbu, iktar milli toqgħod tifhem, ingħaqad ma' Ġesu. Ibda relata b'mod dirett ma' Ġesu. Kun f'relazzjoni ma' Ġesu u tinduna x'differenza jagħmel meta inti tiddirja miegħu b'dan il-mod. Ibqa' ħobb u rrelata miegħu. Għal-inqas il-lut tagħna dan il-lut. U Alla huwa xi ħadd illi tista' tirrelata miegħu. Waħda mill-isbaħ affarijiet li għandna fl-iskrittura l-udija hija din. Li l-bniedem jista' jirrelata ma' Alla. Mhux xi enerġija Alla. He's not a force. Mhux enerġija, ma huwa persuna illi tista' toqgħod bil-qiegħda, tista' tkellmu, tista' tħobbu, tista' tħallih ħobbok, tħallih jażlek, tħallih ikellmek. Kollox miexi lejn il-mewt biex jiġi trasformat. Kollox miexi lejn il-mewt biex jattrasforma l-uħu. Anka l-univers, anka x-xemx. Xi darba x-xemx ser titlef il-qawwa tagħha. Ġiġana ngħidu, għal-xjentisti jgħidu li r-rata li tilfet il-qawwa tagħha x-xemx kibret, ħalli qed inħossu ktar sħana u d-dinja qed tawla fi sħana u tikxaq storja oħra. Imma x-xemx ukoll qed tmut u qed tmut ix-xemx, nassigurak li tmut id-dinja, ġifieri hekk se jiġri. Ma nafx taf, anka int u jien sar immutu. Imma dan mhuwiex tmiem. Dan hu l-misteru tal-għid. Dan hu dak illi aħna nemmnu fih. Kollox imut u jqum. Kollox. Innotawk, il-pattern kollu hemm. Il-ġurnata, l-istaġuni, is-sena, żmien, ix-xahar, is-ċelloli. Kemm 3 snin? Fi 3 snin jidilli tkun bdilt iċ-ċelloli kollha. Int dak kollu li għandek hawn ma kienx hawn 3 snin ilu. Kollox imut u jqum. Kollox jispiċċa u jiġġedded. Kollox huwa magħmul hekk. U hekk inti tieħu sehem minn dan il-pattern u tidħol biex tieħu sehem f'dan il-pattern, tieħu sehem u titgħammet fil-mewt ta' Kristu, tkun kapaċi ħanuża l-kliem li juża Ġesu, tixrob il-kalċi illi xorob Kristu. Smajtu għalek il-frażi, le? Fil-Vanġelu. Tkun kapaċi tixrob il-kalċi illi xorob Kristu, int imbagħad tagħmel parti mill-ġisem ta' Kristu. Dik li aħna nsejħula Knisja. Hekk tagħmel parti mill-ġisem ta' Kristu
Mhux għax tkun baby u tagħmel parti mill-ġisem ta' Kristu. Fil-magħmudija qed ngħidulhom, fit-talba li ħanagħmel probably nhar Sibt għal daż żewġ titfal jkollna hawnhekk. Probably hekk ħanajt, hekk għax intom issa sirtu parti minn din ix-xirk. Imma ssir parti vera meta inti tgħaddi minn dan il-proċess ta' dan il-misteru tal-mewt u l-qawmien. Meta inti tkun kapaċi tixrob minn dan il-kalċi ta' Kristu. Hekk tagħmel parti mill-Knisja u mhux bil-maqlub. Tista' ma tkunx parti mir-reliġjon tagħna u tkun fil-ġisem ta' Kristu. U tista' tkun ilek parti mir-reliġjon u tagħmmet meta kont 3 ijiem biss jew jumejn biss għax ommok barret tiġri malajr għax twerret u għadek ma tħallx. Għax dak li jagħmlek parti minn dan il-ġisem huwa dan il-passaġġ. Mux l-ilma ta' fuq rasek, il-passaġġ li tgħaddi minnu. Għadek ma tħallx fil-parabola ta' San Pawl, għadek ma tagħmilx parti minn dak li San Pawl sejjaħlu il-ġisem ta' Kristu. Il-ġisem reali ta' Kristu. Ma nafx kontu xtafu, għandna żewġ termini fil-Knisja. Il-ġisem ta' Kristu u l-ġisem mistiku ta' Kristu. Għall-ewwel 1000 sena din vera ma ħadd għadu ma spjegali għall-inqas ma qrajt kien kif inbidlet. Għall-ewwel 1000 sena il-Knisja kienet tissejjaħ aħna konna nissejħu il-ġisem ta' Kristu. L-Ewkaristija kienet tissejjaħ il-ġisem mistiku ta' Kristu. Għal xi raġuni m'għandix li x'kien idea għalfejn, wara l-ewwel 1000 sena inbidlet bil-maqlub. U l-Ewkaristija bdiet tissejjaħ il-ġisem ta' Kristu, jew appoġġi l-kelma ġisem reali ta' Kristu, u l-Knisja bdiet tissejjaħ il-ġisem mistiku ta' Kristu. Għal San Pawl, aħna il-ġisem ta' Kristu, mhux l-Ewkaristija. Aħna il-ġisem ta' Kristu. Jekk tidħol fil-parabola ta' Pawlu, il-parabola tal-mewt u l-qawmien, int tagħmel parti minn Kristu. Mela, xejn ma jgħix jekk xi ħaġa ma tmutx. Biex jgħix xi ħaġa, titmut xi ħaġa qabelha. U dan hu veru f'kollox. Dak li ġara f'Ġesu ser jiġri lilek u ser jiġri lil kollox. U l-mudell skont Pawl hekk ipoġġiha. U l-mudell smajnija minn dik il-biċċa biss li qrajna. U l-mudell ta' dan il-misteru hekk kbir. Il-mudell tal-mewt u l-qawmien. Ma tagħmelix waħdek, tagħmilha miegħu. Għal Pawlu dak kollu li hu vera għal Kristu huwa vera għal kulħadd. Huwa vera għal kollox. Jazzarda jgħid Pawlu. Huwa vera għal kollox. Aħna nappartjenu għal Kristu. Aħna nappartjenu, araw dal-kliem li juża kollha jużhom San Pawl. Ara kif aħna ħaġa waħda ma' Kristu. Aħna nappartjenu għal Kristu. Aħna ta' Kristu, aħna fi Kristu, aħna moħbija ma' Kristu, aħna nilbsu lil Kristu, aħna immutu ma' Kristu, imbatu ma' Kristu, nissalbu ma' Kristu, nindifnu ma' Kristu, ukoll inqumu ma' Kristu, ngħixu ma' Kristu. Aħna ta' Kristu. Daw kollha l-frażijiet illi juża San Pawl. Fi Kristu, il-kelma fi Kristu, en Kristos, San Pawl juża 164 darba. It's his term. It's his way. Biex jispjega dan kollu li qed nipprova ngħidilkom illejla, San Pawl kien jgħid biss din il-frażi. Aħna fi Kristu, iktar milli ta' Kristu. Jekk aħna fi Kristu, tfisser għamilna l-pattern kollu, għamilna l-mamudija sew, għexnija, dħalna fil-passaġġ, għexna l-parabola, jekk aħna fi Kristu, aħna ħolqien ġdid. Il-mamudija hija l-bib ta' dan il-misteru.
Is-sens tal-madmidija huwa dan il-misteru. Tmut, trid tmut biex tgħix. San Pawl huwa l-mistiku ta' tbatija jsejħu l-ġieli, l-mistiku ta' tbatija u l-ġieħ, għax jisu jesaġera żejjed fuq l-ġieħ u tbatija u dan kollu, eċetera. Imma jaf li m'hemmx triq oħra. M'hemmx triq oħra. Inut li tipprova triq oħra x'ma tasalx. Għana ġar għalakom bieċoħrax, għana spiċċa billi nejnkom taslu għal-għara. Ismaw kemm sabiħa di. Dan huwa summary, din huwa summary ta' dak li qed nipprova ngħid. Imbierek Alla u missier Sidna Ġesu Kristu, missier il-ħniena u Alla ta' kull faraġ. Kemm huwa kliem sbieħ ta' ma naqrawhomx. Nidraw naqraw tieni qari fil-ħadd u naqraw biċċa żgħira u ngħidu dul sabba m'għandux jaqsam xejn mas-suġġett, il-qassis qabel jippredika fuq San Pawl jippredika għajt il-Fader Karm, jippredika fuq il-Vanġelu u qatt ma dajna kasu. Hemm ma nafx għalax jiktibta, għalax sbujja hemm. Alla missier il-ħniena u Alla ta' kull faraġ. U jfaraġna fil-hemm kollu tagħna biex aħna permezz tal-faraġ li bih Alla ifarraġ lilna, lili qabel ma tleni priedka, ifarraġ lilna, ikunu nistgħu nfarġu lil dawk kollha li jinsabu f'kull xorta ta' hemm. Bħalma joktru fina is-sofferenzi ta' Kristu, hekk ukoll permezz ta' Kristu joktor fina il-faraġ. Il-ninżul u l-qawmien. Il-mewt, titkellem fuq il-mewt u issa titkellem ukoll fuq il-qawmien. Il-niket tagħna jservi għal-faraġ u s-salvazzjoni tagħkom. Jekk nitfarġu, dan iservi għal-faraġ tagħkom li jaħdem fikom biex ikolkom il-qawwa tissapportu is-sofferenzi illi nissapportu aħna ukoll. Bekk it-tama tagħna fikom idejjem qawwija. Għax naħna nafu li kif intom samtu magħna is-sofferenzi tagħna, hekk ukoll taqsmu magħna l-faraġ. Il-kelma sofferenzi jitkellem fuq dak kollu li huwa nżul, fuq dak kollu li huwa mewt, u l-kelma faraġ huwa fuq dak kollu li huwa tluħ, fuq dak kollu li huwa qawmien. Hekk maħduma. Ma rridkomx ma tkunux tafu l-aħwa bit-taħdid kollu li ġi fuqna fl-Asja, qed titkellem fuq il-prattika, fuq ir-realtà. Bit-taħdid kollu qed jiġri bħalissa fl-Ukranja, ma rridkomx ma tkunux tafu. Dak kollu, bit-taħdid kollu li għaddu il-pajjiżi ta' tielet dinja, dawk li m'għandhomx vuċi u li ġu mafġa minn nies li għandhom ego kbir jgħixu biss bil-limiċ ta' sarks, biss. Ma rridkomx ma tkunux tafu bid-dan it-taħbit li ġi fuqna fl-Asja. Konna mafusin iż-żejjed li ma konniex nifirħu u konna tajna qisna minn ħajjitna. Pawla titkellem. Iżda ħassejna fina is-sentenza, iżda ħassejna fina s-sentenza tal-mewt biex ma nittamawx fina nfusna, iżda falla. Illi qajjem il-mejtin, mhux qed jitkellem fuq wara li jindifnu fil-qabar, qed jitkellem fuq is-sofferenzi, fuq ir-realtajiet, fuq id-dbatijiet, fuq il-mewtiet li inti tgħaddi minnhom kontinwament fil-ħajjer. Din għalija din hija summary qawwija. M'hemm xejn għal Pawlu, m'hemm xejn li ma jistax jiġi salvat. M'hemm xejn li ma jistax jiġi maħdum mill-ġdid, imġeddet, imqajjem. Kollox jappartieni għal Kristu u kollox ser jgħaddi minn dak kollu li Kristu għadda minnu. Kollox ser wassalna għal dan. Kollox u tagħkom din hija meħuda mill-Itlaq il-Korinti. Kollox u tagħkom. Xi tfisser? Kollox u tagħkom. U intom ta' Kristu u Kristu ta' Alla. Salva San Pawl, kull ma qed jiġri, il-ħolqien kollu, ir-realtà kollha, is-sens kollu tal-ħajja, dak kollu li ngħaddu minnu, l-istorja tiegħek se tagħmel dan kollu, u se tgħaddi minn kollox u se tkun ma' Kristu f'kollox biex għaddijent se tkun ma' Alla. Dan kollu, eżatt li hemm hemmhekk issa.
Dan kollu, dak kollu li aħna eskludejna ħafna affarijiet. Eskludejna, kundannajna, tajna minn magħna, keċċejna, separajna. Eskludejna kull kelma, ħafna affarijiet. Dak kollu li aħna eskludejna, Ġesu inkludih u trasferih. Tiqaf xemm. Ġesu inkludih u trasferih. Għalija din hi l-aħbar it-tajba, taqra żaċċenna fuq. Din hija l-aħbar it-tajba li ħafna drabi aħna ma nipritkawiex. Flok pritkajna sistema ta' minflok x'għamilna, pritkajna da' sistema ta' min ħaqqu jidħol ġenna, min ma ħaqqux jitqarben, min se jmur il-ġenna u mhux min f'Ġesu Alla juża kollox, anka id-dnub tiegħek, anka l-iżbalji illi inti tagħmel, għalhekk Alla kbir, inkella żgħir. Skużawni dejjem nuża l-espressjoni, inkella purċinell. Alla ma jagħmel kapaċi jagħmel xejn. Le, Alla juża kollox, Alla jittrasforma kollox, Alla jġeddet kollox, anka d-dnub tiegħi stess u l-iżbalji tiegħi u jħodna għandu. F'Ġesu Alla ħelistna din qawwija li ħanajt issa forsi għal xi wħud minnkom kważi skandlu. F'Ġesu in Jesus, f'Ġesu Alla ħelistna minn kull reliġjon. Illi qed titolbok tagħmel xi ħaġa biex tersaq lejha, titolbok tagħmel xi ħaġa biex titolbok tpartat u tbieħ. Kull reliġjon titolbok tpartat u tbieħ. U Ġesu jidħol fit-tempju u jeqleb kollox. U jgħidlek dan mhuwiex post tal-bejħ u tpartit. Ma tista' tixtri xejn mingħand Alla u ma tista' tbieħlu xejn lil Alla. F'Ġesu Alla ħelistna minn din it-tip ta' reliġjon. Bħala bżonn biex naslu għand Alla. Le, u fetaħ il-bib tal-ġenna beraħ. Tibżax, din hija l-aħħar messaġġ tiegħi għalikom. Tibżax tmiss il-qiegħ. Għax hemmhekk tħalli lil Alla jibda iġorrok. U minn minnkom għax naf xi stejjek hawn ġew. Minn minnkom għadda minn esperjenza ta' qiegħ. Minn minnkom isfel net jaf il-mument ta' meta kien imġar minn Alla. Jekk titkellem hekk hemm barra jien miġnun, jien baħnan, tax qed ngħidilkom jien. Aċċettaw id-difetti, l-iżbalji, aċċettaw il-mart, aċċettaw id-djufijiet, aċċettaw l-uġieħ, aċċettaw ir-realtajiet kollha umani, aċċettom u ħaddanhom miegħek. X'żgur ħajdu li blaħ. Aħna nidru boroħ fi Kristu skont it-teoloġija ta' San Pawl. U għax nidru boroħ, ivvintajna teoloġija bażwija. Ivvintajna teoloġija differenti. Bdejna nipritkaw affarijiet li mhumiex parti mill-aħbar it-tajba. Jien m'għandix problema nidher iblaħ fi Kristu għal din id-dinja. Imma huwa b'dan il-mod biss illi aħna se nsalvaw. Huwa b'dan il-mod biss illi aħna se nerġgħu nitwieldu mill-ġdid. Kemm tieħu gost toqgħod bil-qiegħda ma' xi ħadd għaddej minn bagħdija kbira fis-sodda għal 35 sena u għandu entużjażmu u enerġija ikbar minn tiegħi. Kif tispjegaha? Niltaqa' ma' xi ħadd għadu żgħir illi miss il-qiegħ u kien baqalu 3 passi oħra għall-mewt u ġara xi ħaġa u b'xi mod inħeles, reġa' lura u jibda jgħix
u jgħid issa qed ngħix. Meta qabel ma miet wieħed mill-ex old boys tal-iskola tagħna tfal li tafuh għaliex hekk għandu ċerta qawwa anke minħabba il-ġenituri jimbuttaw Jerome, Smile for Jerome, hemm ħafna attività. Meta intervistajtu fuq ir-radju ftit qabel ma miet u għatlu tixtieq illi terġa' tmur lura minn meta bdiet l-istorja, konna nitkellmu xi siegħa. Tixtieq terġa' tmur lura ma bdiet l-istorja u kbirt imma mingħajr din l-istorja, mingħajr il-kanser, mingħajr il-luġieħ, mingħajr it-tbatija, mingħajr tieħ ta' qalb, xiex qalli? U nerġa' nkun baħnan kif kont. Leta, dini ħafna sbar, dini ħafna qwa, dini ħafna ħjar. Għalli, ma nafx kemm baqa' li ngħix ta' jew sena, jew 3 xhur, jew 3 ijiem, il-recording għadu għandi. Jew sena, jew 3 xhur, jew 3 ijiem. Ma nafx, mhux importanti. Li naf li bħalissa qiegħed ngħix u issa u jien qed ngħix ħaj, qed ngħix kbirt, qed ngħix fi kliem ieħor kien juża qed jgħid qed ngħix irxuxtat. Jerome miet irxuxtat. Li qed nistidinkom tagħmlu hu dan li tmutu qabel ma tmutu. Darba kelli eżerċizzi semmejthom hekk. Li tmutu qabel ma tmutu. Għax jekk tagħmel dan, tibda tgħix. Jekk ma tmutx, ma jgħix xi ħaġa ġdida fik. U ma tgħaddix mill-pattern ta' Ġesu Kristu u ma tkunx parti mill-ġisem ta' Kristu li jissejjaħ il-Knisja. Ma tkunx parti minnu, tkun parti minnu biss meta tgħaddi minn din l-istorja. Please, tistennix sal-mewt għax fil-mewt sa tiġri. Fil-mewt vera sa tiġri. Imma qed ngħidlek tmut qabel ma tmut. Kif, Father, taħallejtna f'3 ijiem hawnhekk, taħħaltna f'din l-istorja, ħarbattilna moħħna, saqsejtilna ħafna mistoqsijiet, jew poġġeltilna ħafna mistoqsijiet. Jiena qed biss x'fimt li qed jgħid Pawlu għaliex Pawlu ra dak li qal f'Ġesu. Kollox jinsab f'din misteru. Dan huwa dak li ħan niċċelebraw nhar il-ġimgħa u nhar is-Sitt filgħaxija. Jekk tiġu hawn sa nġeddu il-magħmudija tagħna li jfisser ser nagħmlu din l-għażla. L-għażla tal-mewta ta' dak li hu fals fina, ta' dak li ma jagħtix ħajja, ta' dak li ġielek tgħix f'illużjoni minn għalik int okej. Għaliex kulħadd jitħaqlek, għaliex kulħadd jifraħ bik, għaliex kulħadd jalla l-ferħ tiegħek u ferħ vera u imma dak li hu vera huwa dak li int fi Kristu. Dak li hu vera huwa xjara Alla meta iħares lejk. Dak li hu vera huwa dak li sar tidħol bih wara l-mewt fil-preżenza ta' Alla. Dak li hu fals, dak li hu bla sens, ħajmut hawnhekk u mhux se titla' l-ġenna bih. Imma aħna kollha se nidħlu l-ġenna għaliex dak kollu li hu fals mhux vera, dak mhux vera ma jkunx hemm, se jisparixxi. U se nidħol bl-image ta' Alla fija. Meta naċċetta jien se ngħix u nikber f'dil preżenza u nagħmel mixja sħiħa oħra ta' realtà ġdida illi anke wara l-mewt Alla se jgħaddilna minnha għax dal-pattern b'xi mod ser iseħħ. Anzi, ser iseħħ